Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Uti jew narfu ħtijietna biex niċċelebraw il-misteri qaddisa dan l-anniversarju tal-inkoronazzjoni tal-kwadru titolari ta' din il-Knisja kolleġjata. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirjieti tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija Dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie. Inrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq l-emin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla bit-nissil bla teba tal-Verġni Imqazza Marija, int ħejjejt amaraxir għal ibnek, kif int ist minn qabel il-merti tal-istess ibnek biex ħarist lill-ommu minn kull teba ta' dnub, għamel li aħna bit-talb tagħha naslu safja għandek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jissaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Wara li Adam kien mis-siġra, il-mulej sejjaħlu qallu fejn int? U jieġbu għas ma jtħossok fil-ġnien u billi jien arwien bżajt u staħbejt. U qallu min qallek li jien arwien? Jaqgħu kilt mis-siġra li għedlek ma tikolx minna? U jieġeb Adam il-mara li tajtni mi hi tatni mis-siġra u jiena kilt. U l-mulej Alla qal lill-mara x'inhu li għamilt? U l-mara wġbitu is-serb daħak bija u kilt. U l-mulej Alla qal lis-serb tal-li għamiltek int tkun l-iżjed misħut fost il-bejjem kollha u fost l-annimali selvaġġi kollha. Int timxi għal żaqqek u tiekol it-trab għal ħajtek kollha. In-nissel mibeda bejnek u bejn il-mara, bejn nislek u bejn is-sila u jaffiġilek rasek u inti tattanlu għarqubu. U lil-martu Adam semmija Eva għax kienet il-ħajjin kollha. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamel leġubijiet. Għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamel leġubijiet. Ġibidlu r-rebħa l-eminija tiegħu u drieħ imqaddis tiegħu. Flimkien Arra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu, fajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tjubitu u fil-fedeltà tiegħu għal dar Iżrael. Flimkien Raw it-truf kollha tal-art, is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ il-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena ifirħu għannu. Flimkien Alleluja.
Nislim għalik Marija, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien l-Anġlu Gabriel kien mibgħut minn Alla f'belt tal-Galilija jisimha Nażaret. Għand xebba marsa ma' raġel jismu Ġuseppi mid-dar ta' David. U x-xebba kien jisimha Marija. Daħal għandha u qalilha slim għalik mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Għal dan il-kliem tħawdet u bdiet titħasseb bejnha u bejn ruħha x'setet tfisser dik it-tislima. Iżda l-Anġlu qalilha tibżax Marija. U jkun kbir u jkun jissejjaħ Beniloli u l-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jisaltan fuq dar Ġakobb għal dejjem u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Iżda Marija qalet lill-Anġlu kif ikun dan la darba ma narafx raġel. Weġiba l-Anġlu u qalilha l-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tixħet id-del tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwielet minnek ikun qaddis u jkun jissejjaħ bin Alla. U wara il-qariba tiegħek Eliżabetta hija wkoll nislet iben fi ħdana u dan huwa s-siċċara liha li kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal. Għax għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija hawn jien il-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek. U l-Anġlu telaq minn ħdejha. Il-kelma tal-mulej tifhili l-Krist. Huwa tafer kbir għalija li ninaqat man-nies ta' din il-belt kospikwa, in-nies ta' Bormla llum huma jifirħu b'dan l-anniversarju għażiż. Il-115 sena minn meta il-Kardinal Domenico Ferrata, legat tal-Papa, inkuruna il-kwadru titolari nistgħu nsejħulu kapulavur tal-artist Malti Caruana. Xi fisser dan il-ġest tan-nies ta' Bormla 115 il-sena ilu li il-kwadru tal-Immakolata Konċezzjoni jiżżejjen b'kuruna ta' ġieħ. Il-kwadru fih innifsu bil-missier etern iħares ħarsa ta' mħabba u ta' għaxqa tiegħu Marija ta' Nażaret jurina diġà li dan il-kwadru kien jitlob li jiżżejjen din il-kuruna ta' ġieħ. Alla nnifsu
Fidej għandu kuruna ta' wart, abjad u aħmar lesta biex bija jinkuruna lil dik l-om ta' ibnu li kella tgħaddi mis-safa għal martirju, li kella tgħaddi mill-bjuda ta' ruħha għall-espressjoni li żjed għolja tal-karità. Imma n-nies ta' Bormla li jżejnu il-kwadru tal-konċezzjoni b'kuruna, x'kien ifisser? Kien ifisser biss sinjal ta' ġieħ? Jien ngħid li kien ifisser mhux biss turija ta' rispett u qima, ta' devozzjoni vera, imma impenn li f'kull awġ u fis-seklu li bih bdiet l-inkoronazzjoni għaddiet minn ħafna awġ id-dinja, inkluż Bormla, jibqgħu jitolbu l-interċessjoni ta' Sittna Marija. Il-kuruna tad-deheb safi u prezzjuż hija sinjal ta' xi ħaġa iżjed prezzjuża li hija l-qalb ġeneruża tal-Bormliżi, tal-poplu kollu tagħna, li meta ħass il-bżonn dejjem irrikorra għall-interċessjoni ta' Sittna Marija. Dawn il-ġranet meta aħna fil-galleriji u it-twieqi tagħna sinjal ta' solidarjetà bejnietna qegħdin nuru bi kburija il-bandiera għażiża ta' pajjiżna, dik li hija bajda u ħamra biss kif xtaqqa Dunkarm. Ħadd pjaċir ninnota l-inizjattiva tal-Bormliżi li jżejnu il-gallerijiet, il-faċċati tad-djar tagħhom bl-ilwien konċezzjoni. Din hija sinjal kemm il-Bormliżi minn dejjem kienu konvinti li f'kull tip saram u awġ se jsibu fl-Immakulata Konċezzjoni l-avukata tagħhom. Mhux ta' bxejn fl-innu li l-Knisja l-mitna li bih għandna dawn it-titli sbieħ. Aħna x'ngħidula fis-Salve Reġina? Slim għalik Sultana, Om tal-ħniena. Om tal-ħniena. Tama tagħna, slim għalik. U jekk aħna nfakru l-inkoronazzjoni tal-kwadru titolari, irridu nfakru li dakinhar fl-1905 Bormla ikkonfermat l-għażla tagħha li r-reġina ta' din il-belt ma tkun ħadd ħlief Sittna Marija. Slim għalik Sultana, Om tal-ħniena, tama tagħna, slim għalik. Illum insellmu lill-Kunċezzjoni dawn it-titli sbieħ tas-Salve Reġina, Om tal-ħniena. Huwa wkoll titlu li l-Papa Franġisku ftit tal-jemilu fit-19 ta' Ġunju fil-festa tal-Qalta li nżiduh fil-litanija Lawretana, fil-litanija li aħna ngħidu wara r-Rużarju. U semma dawn iż-żewġ titli ispirati mis-Salve Reġina, Om tal-ħniena, Om it-tama, u wkoll żied faraġġ tal-migranti. Dawn it-tliet titli huma titli eżies, huma titli attwali mhux biss għad-dinja imma wkoll għal pajjiżna. Jekk aħna nifirħu llum bl-inkurazzjoni ta' kwadru titolari ta' Karwan miqjum f'dan it-tempju li tiegħu San George Preka kien tant devot, anzi devotissimu, li x'aktarx qudiemu kien ispirat jikteb dak l-innu sabiħ il-Vestis Honoris, il-libsa ta' ġieħ lil Madonna.
dak li juxta ikun f'kull qasam tas-soċjetà tiegħu ikollu kopja tal-kwadru. Aħna llum faqda sħiħa mal-Papa Franġisku lil Madonna Reġina tagħna insellmula bħala tal-ħniena. Imma nimpenjaw ruħna li mal-kuruna għażiża li aħna tajnija 115 sena ilu nuru ħniena ma' xulxin. Jekk aħna llum insellmula bħala it-tama ejjew nitolbu li aħna ma jkollna l-ebda tama oħra li f'bina Ġesu għax la hija it-tama mela it-tama tagħna huwa bina għax it-tama tagħna huwa bina Ġesu u għalhekk hija it-tama. Aħna nsellmula wkoll bħala faraġġ tal-imniktin, bħala faraġġ tal-midinbin, imma wkoll faraġġ tal-migranti. U nsellmu lil tant ġenerazzjonijiet ta' Maltin u Għawċin li telqu l-gżejjer tagħna kienu huma migranti li sabu futur, ġid u tama f'pajjiżi oħra u permezz tagħhom ibbenefikajna aħna. Kemm tkun ħaġa sabiħa li l-ħniena u t-tama li sibna aħna ikollna il-ġenerożità naqsmuha ma' ħaddieħor. Għaliex jekk l-inkoronazzjoni tal-kunċizzjoni tal-kwadru titolari tagħha bħallum ma jfissirx impenn konkret, allura għandna fejn naħdmu fuqna nfusna, ma jiena perswas li d-devozzjoni, il-ħeġġa, l-imħabba li intom eżiż Bormliżi u rejtu dak is-sinjal ta' dawk il-bnadar daqshekk kommoventi mhuwiex kwistjoni biss tal-okkażjoni, imma għaġġ li aħna l-kol nersqu lejn il-Mulej Ġesu u issa li l-Knisja għażiża likom li fiha it-teżori kbar tal-kwadru titolari u tal-istatwa titolari issa li hija miftuħa tkun imżejna mhux bid-deb u l-fidda imma bil-preżenza ta' kull wieħed u waħda minnkom. Intom il-kuruna tal-konċezzjoni, intom il-vera teżor tal-konċezzjoni ta' Bormla, il-qalb tagħkom, il-ħarsa ħelwa tagħkom, l-imħabba tagħkom. Intom inkurunajtuha għax tħobbuha u intom tafu li tħobbkom, ibqgħu kunu kuruna ta' ġieħ madwar il-konċezzjoni billi tempju tagħha ma jsirx mużew imma jibqa' kuruna ta' ġieħ bil-preżenza tagħkom. Insellem lir-Reverendissimu Arċipriet u lill-Kapitolari kollha għaliex il-predeċessuri tagħhom dan il-ġest li qed infakru llum ridu jesprimu imħabba qawwija. Jiena nixtieq nirringrazzjakom u nberikkom u magħkom mill-qalbi toħroġ lajta Viva l-Immacolata Concezione. Issa bħala talba li se ngħidu flimkien jixraq li ngħidu is-Salve Reġina. Numu bil-wifqa u din tkun it-talba tal-fidi tagħna llum. Għax aħna nixtiequha u nieħdu pjaċir narawha nkurunata. Allura nsellmula bl-antifona li għalmitna l-Knisja. Slim għalik Sultana, tal-ħniena, ħajja ħlewwa ta' matana, slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teba. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfu dan għal-wiet ta' dmuħ. Eja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan t-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej il-vittma tas-salvazzjoni tal-Verġni Mqazza Marija biex kif lila tajt tal-grazzja minn qabel u ħarista minn kull teba ta' dnub hekk ukoll lilna bit-tal tagħha teħlisna minn kull ħtija bi Kristu Sidna. Ilmu lej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Int ħarist lil Verġni Mqazza Marija minn kull teba ta' dnub tan-nisel u żejjinta bil-milja tal-grazzja tiegħek. B'hekk ħejjejta bħala om xierqa libnek u fiha wrejt il-bidu tal-Knisja, il-arusa tiegħu kollha sbuħija bla ebda tikmixa jew teba. Hi bħala l-Verġni l-aktar safja kellha ġġib fid-dinja lil ibnek, il-ħaruf bla teba li jħassar ħtijietna. U inti ħtartna fost kulħadd biex tkun għall-poplu tiegħek avukata tal-grazzja u mera ta' qdusija. Għalhekk nissieħbu mal-tajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u ngħidulek: Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati bħal ħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' rat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rodulek ħajra xorġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli għajni, mal-Isqof Mario, mal-Isqof Maħtur Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna
palma naħfru li minu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebon li natijak il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien man. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Danu l-ħaruf talla. Danu li neħid nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejħa.
nitolbu. Mulejja la tagħna tqalbina mqazza li għamilna, tfejjaq fina l-ġrieħi ta' dik il-ħtija li minna baġeb kbir ħaris lill-Verġni Mqazza Marija fit-tnissil tagħha bla teba bi Kristu sina. L-isem tal-Missieru, tal-Ibenu, tal-Ispirtu Santu, Amen. Nofru dan ir-Rużarju għal-Bormlisi kollha, għaċ-ċittadini ta' dil-belt kospikwa biex ikunu huma l-kuruna sabiħa madwar il-Konċezzjoni. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-Ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li Sidna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-Ferħ meta Sidna Marija marret iżżur qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-fer meta Sitna Marija weldet il-bina Ġesu fl-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-fer meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kontemplaw fil-ħames misteru minn tal-fer, meta Sidna Marija u San Ġusepp sabu l-Ġesu fit-tempju jitkellem mal-orjif. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibqgħu nolfu dan għall-wied ta' dmuħ. Eħmel avukata tagħna, daw għallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Klopalina qaddisom Malla, skont il-mewwiet jitqaddis is-sititint kif is-sema jgħidha fl-art. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Gloria lil Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem, jistriħu fis-slim. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu il-qattal tana, Missier eternalla, Iben Alla li fdejt id-dinja, Spiritu qaddis Alla, Ġejta qaddis Alla wieħed, imqazza Marija, imqazza Omm Alla, imqazza xebba ta' ġbejbiet, Om ta' Kristu, Om tal-ħnina, Om il-Knisja, Om tal-Grazzja Talla, Om li żjed safja, Om li żjed nadifa, Om muxebba, Om bla teba, Om mit-tama, Om li tistoq l-imħabba, Om tal-aġeb, Om tal-parir it-tajjeb, Om ta' min ħalaqna, Om ta' min salvana, xebba kollok għaqal, xebba li tistoq kull qima, xebba li tistoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħnina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, mera tal-Dusija, bidu tal-Fertana, tron tal-Erf, amara tal-Ispirtu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tjiba, warda mistika, torri ta' David, torru tal-Avorju, dar ta' deb, arka ta' rabta l-ġdida, bib ta' sema, kewba ta' filodu, saħħa tal-morda, ken tal-midimbin, faraġ tal-immigranti, faraġ tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-apostli, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mnisla minar l-ewwel teba, sultana mnisla minar l-ewwel teba, sultana mnisla minar l-ewwel teba, sultana mtella s-sema, sultana tal-Rosarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja, ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja, ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja. Nitolbu u Alla li ben waħdini tiegħek bil-ħajja u l-mewt il-qaw min tiegħu mill-imwiet għalena l-premju tal-ħajja ta' dejjem. Għamil nitolbuk li aħna niftakru fil-misterji mqazza tal-Rosarju mqaddes tal-Verġni Mqazza Marija, nimxu fuq kull ma fihom u naqilgħu kull ma jwedu bl-istess Kristu Sidna.
Nitolbu. U Alla dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.